Vuċi waħda l-General Workers Union u l-forum taħt il-kappa tal-aqda Union Smaltin et jappellaw l gvern biex tinstab soluzzjoni l piżijiet ta' zidiet fil-prezzijiet tal-prodotti essenzjali li daħlu fis-seħ dan l aħar F'konferenza tal-aħbarijiet lejlit il-laqa tal-Kunsil Malti għall iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCSD, il-Union set jappellaw l gvern biex ma jitlifx ċans li jiftijem mal imsieħba soċjali li l-koll jinsabu mħazbin dwar il-qadam wera tal-Maltin u l-Awċin. Tony Zarb se jkun qed numru ta' proposti fl-MCSD, fost l-oħrajn semma li b'effetti medjati il-Gvern għandu jagħti kumpensa s-sidiet tal-prezzijiet. Fuq periodu itwal, is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union semma kif se jipproponi li żieda għalli tal-ħajja għandha tibda tinħadem fuq il-paga medja li jsir tibdil fil-metodoloġija tal-Household Budgetary Survey li jiġu posti miżuri aktar konkreti għal kontroll tal uli tal-ħajja u li jimpidel il-mod kif jitkejl l-indiċi tal-prezzijiet bl l-RPI. Minnaħat jaw il-President tal-Forum John Benċini sostna lil il jittijaw, bix -jiexu il li l-Gvern għandu jirrevedi l-prioritajiet tijaw biex ma jħallix ir-rata ta' fil-faqar tkompli t u ta' l-15%. Semma kif il-sena li għaddiet il-prezz tal-petrol ola la' boċin għal għan addizzjonali addizjonali ta' 240 euro f-sena fil waqt li d-dizil ola la' ber boċin biex nħarġu 288 euro aktar mil-but fit-naċil xar li għaddew. Rigward il-prezz tal-gaz benġini kalkula li ferba xur o la medja ta' bejn 20 u 23 fil-mija. <t> Għada Union Smaltin <t> għet bħala kruċjali illa għata tal ġima fil odu fl mcsd u ma bieħsiwum jiprezentaw il-proposti taħħom, pero ma jon ossu koll il-li għara l tal-laqa jieħdu daċizjoni li jmiss. Laqda Unions Maltin saħqet li li kieku l-Unions kolla kienu front wieħed biex waslu vuċi wahda fl-MCSD, il-gvern kienu kollu jibiddel ir rotta Mistoqsi minn Favorite News jek kun tatjawx unions oħrajn soħrajn il laqta tal-ġemma, benċini għan li l bibu dejjem għaddejem miftuħ, iz jider li jemmi mux interessat joħloq front wieħed. Favorite News taqsa l il-Tony Zarp u l-ġom benċini jekux se jattendu għad demostrazjoni tal-Partit Laburista tal ġemma d wieġeb il-General Workers Union il ħadd ħieles jekk irid jattendi. Fil-waqt li forum insistiet li istatutorjament l-ebda uffiċjal ma jista' jattendi għal manifestazzjonijiet politiċi.